Ma 3,600,000 viżitatur l-2024 kienet sena rekord għall-industrija tat-turiżmu f'Malta. 9 minn kull 10 minnhom ġew Malta għall-btala, 79% ġew Malta l-ewwel darba. Fit-tieni edizzjoni tal-Konferenza Nazzjonali tat-Turiżmu, il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu, l-MTA, Carlo Mikallef, qal li s-sena li għaddiet żdiedu b'ma' 600,000 lat ta' turisti fuq l-2023. It-turisti ħallew fl-ekonomija Maltija 3.3 biljun euro, ma' 600 miljun iktar mis-sena ta' qabel. Dan ifisser li kull turist nefaq medja ta' 924 euro. Is-Sur Mikallef attribwixxa dawn ir-riżultati primarjament għal kampanji pubbliċitarji li saru biex jippromovu lil Malta lil hinn minn xtutna. Malta kienet l-aktar popolari fost dawk li għandhom bejn il-25 u l-44 sena. Aktar minn nofs it-turisti ġew mir-Renju Unit, l-Italja, Franza, l-Polonja u l-Ġermanja. Bħarsa lejn din is-sena s-Sur Mikallef qal li mistennija tkun sena tajba. Maħniex nistennew li nkomplu nikbru b'dan l-ammont bl-istess rata ta' turizmu, tkun rata iżjed ħajmana, iżida, però qegħdin naraw li nżidu iżjed fix-xhur tax-xitwa u inqas fix-xhur tas-sajf. Ir-rimarka li Malta hija fost l-aktar destinazzjonijiet li rkupraw malajr mill-effetti tal-pandemija. Iċ-ċermen il-ġdid tal-MTA, Charles Manjon, li ġie approvat unanimament mill-Parlament fisser dawn ir-riżultati bħala inkoraġġanti. Ma' riżultati li juru a solid foundation illi over the years mit-turizmu kiber. Ovvjament, dawk ir-riżultati ma stawx nibqgħu nistruħu fuqhom biss. U naħseb aħna jdu nkunu għajnejna miftuħin illi nantiċipaw minn qabel dawk il-challenges. They are not problems, challenges. Ħalli naraw kif naġixxu, naġġustaw. Fid-diskors tal-elu, id-deputat Prim Ministru, Ministru għal-Affarijiet Barranin u għat-Turizmu Ian Borch irrimarka li wasal iż-żmien li dawk kollha involuti fis-settur jifasslu l-futur reżiljenti għal din l-industrija biex Malta tibqa' destinazzjoni relevanti, attrajenti u kompetittiva. Irrimarka li s-suċċess fit-turizmu huwa msaħħaħ ukoll bir-relazzjoni b'saħħitha bejn il-Gvern u s-settur privat.